Bejn jannar u settembru ta' din is-sena l-Gvern xtara servizzi minn ħames entitajiet differenti li joffru djar privati tal-anzjani. B'kollox intef u 3 miljuni u 800000 euro. Iżda l-mistoqsija tad-Deputat Laburista entnia Ġuż Deċelis, il-Ministru Ġew Kassar ikkonferma li nofs dawn il-flus marru għand kumpanija waħda biss. Care Malta Limited, il-sit tagħha u għalhekk sindku nazzjonalista zaren vassallo f'temp ta' disa xhur il-kumpanija ta' Vassallo daħlet kważi żewġ miljun euro mill-Gvern għas servizzi fid-djar privati tal-anzjani. Dan il-ħlas sara servizz moti fit-tlet djar tal-anzjani, każarkati, Villa Messina u Roseville part z żewġ miljon euro il-ħadet fl ewwel disa' ta' tas sena il-kumpanija ta' zaren vassal lot ħalset mil-gvern ftit aktar minn 6 miljon euro f-sussidi tal-jiet iż li ma' jkunux jistaw jiġu akkomodati fl-isptarijiet jew fid-djar tal-gvern. Dan l-ammont tħallas fuq medda ta' ftit aktar minn 4 snin. Fl-aħħar snin Zarin vassallok infdat ukoll bil-bini tad-dar ċentrali u ħal l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Joe Saliba u aktar tard l-Segretarju Ġenerali Preżenti Pawlu Borċo Oliver fuq il-jott privat Vassallo għaw koll il f f'Malta tal-kumpanija BWSC li natat il-kontrat kontroversjali tal-estenzjoni tal-Power Station f'Delli Mara. Mal-kumpanija CareMolta Malta Limited ta' Zaren Vassallo jahdemu koll pala manager tal-Rizorsi Umani il-deputat nazjonalista Sharlo Bonnici.